It-tfal u s irriti kollom sem importanti fit tfassi ta' lokalitajiet li rridu. Id-dikjara dan il-Prem-ministru Roberta Bela waqt zjara li l-Nursery u l tal-Futbol ta' Dinglis Swallows. Fejn t ma' mawħut mit tfal u li kellom l-opportunita' li mux bis res u l-qoddim li dejat taħħom għal lokalità li jiexu fija izdan kedwar il-settu u sportif. il preministru ministru st li blattivismu taħħom l-komunitajiet li komunitajiet dan il-gvern se jibqa jinvesti fihom biex jissaħħu u għalhekk biex ikomplu jres u l-qudiem aktar idejat. Roberta Bela faħar is-sens ta' komunità li qed joħloq dan il-klab sportiv ħaddingli bitfal uż żgħażagħ fiċ-ċentru tiegħu u bħidma mill kumitati il kowċis u l-ġenituri. Il-Prim-Ministru refera wkoll għall-investiment li l-Gvern qed jagħmel fit-tfal u żgħażagħ bil li jiggarantixxi suċċess għalihom għas-soċjetà u għall-pajjiżna. L-investiment fis-settur sportiv huwa eżempju ta' dan u juri l-impenn tal-Gvern li kompli investi fit talenti tagħhom. Faċilitajiet sportivi aċċessibbli għal kulħat li għamlu -kul differenza fil-ħajja ta' persuni sportivi minn dawk li għamlu taħriġ bażiku għal dawk professjonali. il għvernet jaħdem biex ikollu faċilitajiet sportivi bi standards internazzjonali li saħħu l-industrija tal-isports f'pajjiżna. Dr. Abela konkluda li għal dan il-gvern tibqa' priorità li l-familji Maltin Wawċin fil-waqt li jkollhom laqwa qodod biex u jirnexxu fl-iskola se jkompli l-istess importanza u kod il-parteċipazzjoni ta' tfal u iż fl-sports l-artu u l-kultura. Għal-din l l-Prim-ministru kien akkumpanjat mis-sindku ta' ħaddingli Raymond Schembri.